Skit totali mill-MP Laburista Cyrus Engerer, dan kif għadu ma qalx jekk se jkun qed jikkontesta l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew li se ssir f'Ġunju li ġej. Fl-aħħar ġimgħat kellna diġà żewġ MPs Laburisti li ddikjaraw li mhux se jkunu kandidati għal dawn l-elezzjonijiet, l-eks mexxej Laburista Alfred Sant kif ukoll Josiane Cutajar. Mill-erba' MPs tal-Labour huwa biss Alex Agius Saliba li s'issa ddikjara li se jkun kandidat. B'dan tal-aħħar jidher li għandu sfida kbira mill-kandidat Steve Ellul li qed ikun imbuttat mhux ftit minn Kastilja. Imbagħad ftit tal-jiem ilu kien propju Net News illi żvela li Josiane Cutajar kellha tirtira l-kandidatura tagħha u li saret pressjoni biex terġa' tidħol fix-xena l-eks Ministru Laburista Justin Caruana. Caruana kienet irriżenjat minn Ministru tal-Edukazzjoni u mill-Partit Laburista u għal il-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika saba ħatja ta' ksur ta' etika u abbuż ta' poter meta tat trattament preferenzjali li s-sieħeb tagħha bl-użu ta' fondi pubbliċi. Issa il-Prim Ministru Robert Abela bħalma għamel mal-eks deputat Laburista Josiane Cutajar kien kostret jerġa' jdur għal Justin Caruana. Persuni fih dan il-Labour stess qed jgħidu li din il-mossa saret sabiex Caruana tkun kandidata għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Min-naħa tagħha l-MP Laburista Josiane Cutajar affaċċjat pressjoni enormi biex titwarrab peress li ġejja mill-fazzjoni tal-ex Chief of Staff ta' Joseph Muscat, Keith Schembri, u għalhekk jidher li beżgħet li se tispiċċa umiljata f'din l-elezzjoni. Kien propju għal din ir-raġuni illi wara li kienet diġà tefet in-nomina tagħha biex tkun kandidata għal dawn l-elezzjonijiet Ewropej, issa ddeċidiet li tirtira l-kandidatura tagħha.